Martina, tfajla ta' 13-il sena li kellha sfida biex tikkomunika, qed tuża apparat teknoloġiku assistiv li permezz tiegħu issa tista' tikkomunika u bekk tkompli għaddejja bil-ħajja tagħha. Dan permezz ta' investiment ta' aktar minn 65,000 euro li għamlet l-Aġenzija Sapport fl-aħħar sena biex jitjibu l-faċilitajiet u l-apparat illi jintużaw fiċ-ċentru Sonia Tanti ta' sima ħajja indipendenti fħalfar. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Sapport, Ruth Xiberras, iddeskrivit it-tip ta' servizzi illi jingħataw f'dan iċ-ċentru. Ġodda ċ-ċentru għandna ħafna sistemi ta' teknoloġija assistiva fejn ngħinu ħafna tfal li ma jistgħux jikkomunikaw jew ikollhom diżabilità fej anka tkun fiżika. Hawnhekk aħna bit-teknoloġija daw it-tfal nħuhom mill-ewwel nemmnu ħafna early intervention, għamilna ħafna investiment. Barra minn hekk dan iċ-ċentru joffri għajnuna mingħand terapisti speċjalizzati fis-settur illi jassessjaw l-itfal biex jinstabu soluzzjonijiet alternattivi. Fejn persuna b'diżabilità kemm fiżika kif ukoll intellettwali ikunu jistgħu jinżgħu it-teknoloġija bħall-computers. Fl-aħħar xhur dan is-servizz bidew joffri wkoll appuntamenti ta' konsultazzjoni lill-adulti b'diżabilitajiet varji. Iċ-ċentru joffri wkoll assessjar ta' apparat assistiv fil-li jgħin biex titjieb il-mobilità ta' persuna kif ukoll lezzjonijiet tas-sewqan fuq karozza li tkun modifikata apposta għal persuna b'diżabilità. Wara li propju intervistata Martina, il-Ministru għall-Inklużjoni Julia Farrugia Portelli qalet illi din kienet probabbli l-aktar intervista mimlija emozzjoni. Saħqet illi iċ-ċentru Sonja Tanti msemmi għal persuna b'diżabilità li ħadmet favur l-indipendenza ta' nies bħalha jgħin lil dawk kollha illi jiffrekwentawh biex ikunu iżjed inklużi fis-soċjetà. Dan huwa lanta dan iċ-ċentru li nagħtu dik l-għodda, l-empowerment, l-indipendenza, l-itfal u l-żgħażagħ tagħna. Imma wkoll ta' pass importanti qabel jidħlu għad-dinja tax-xogħol. Kemm huwa importanti li bit-teknoloġija assistiva aħna ngħinhom jagħmlu dan b'mod faċli u b'mod iktar transitorju.